għadna kif kantajna u seċertu pont, prit kajna l-xurxin, trust and obey. Afda u obdi. Il-messaċ ta' dil-prit ka' huwa isma u obdi. Hija ħaġa komuni illi f'miġema bħal din li jaħna fejn dawk li kunu preżenti regolarment u ripetutament titwassilhom il-kelma tagħha issib perċentwali ta' individwi li mhumiex jirċievu l-kelma li hom infushom. Mhumiex jisimgħu verament kif suppost. U allura lanqas huma jobdu dak li Alla jrid minnhom personalment. Ġieli qrajtu l-ktieb ta' Ġona, ktieb qasir ħafna, 4 kapitli, 48 vers, f'6 minuti taqrah. Ktieb qasir vera però huwa ktieb affaxxinanti. Wieħed mill-kotba tal-patt il-qadim personalment studjajtu ħafna jien, allura qalbi ħafna, għax fih insibu numru ta' avvenimenti straordinarji. Fih insibu stqarrijiet mill-isbaħ. Fostom dik l-istqarrija meraviljuża is-salvazzjoni hi mingħand Jahweh. Salvation belongs to the Lord. Fil-fatt fih naqraw dwar konverżjoni ta' nies żiena il-Baħrin pereżempju, u anke dwar konverżjoni jew riforma ta' poplu sħiħ. Ela Assirjani dak il-poplu krudili u lar fost lar li kien jeżisti fi żmien Ġona. U ktieb mimli b'tipi ta' Ġesu pereżempju, ktieb mimli b'talim. U lezzjonijiet li joddu għalin għallu. U fih insibu. Waħda mill-lezzjonijiet l-iktar importanti għal-Kristjan. Meta Alla jitkellem, għandu xi ħaġa importanti xi jgħid. U jistenna minnek li tisimgħu u tobdih. Personalment, Ġona jibqa' wieħed mill-karattri bibliċi favoriti tiegħi. Wieħed fil-lista fuq quddiem. Għaliex nidentifika ħafna miegħu, fih bħalma nara fija, nara taħlita ta' djufija u saħħa. Nara sentimenti intensi fih, xi kultant sentimenti negattivi u xi drabi wkoll sentimenti qawwija pożittivi. Pereżempju l-ġonna naraw jisobbih ħafna u jirrabja wisq, naraw kuntent ħafna, naraw jagħmel il-geddu. Naraw iddepressat u mdejja sal-mewt li jitlob l-Alla jħodlu ħajtu. Darbtej. Naraw ħaqqa għamalla biex jgħu raġun. U saħan sitra jmeri l-Alla. Naraw s-sinċerita tijaw. Per eżempju, kif jammetti mal-Baħrin li jħtija tijaw. Naraw il-kuraġ tijaw. Mek kif jaqsam il-testimonjanza tijaw maħħom. U anka naraw jieħu deklazzjoni eroika li jgħidilhom ixtuli l-Baħar. Kien lest jagħti ħajtu biex salva huma. Naraw jistqar dnubu u jindem għax induna bid-dnub tiegħu. Naraw jimmedita u jiftakar falla meta ruħu kienet medda. Naraw ukoll jitlob għal darba tnejn tlieta. Mhux biss u dan li nixtiekom tiffukaw fuq illum. Lil Ġona fil-bidu, okej, naraw jieħu deċiżjoni li ma jobdix il-kelma tagħha, imma eventwalment narawh jiddeċiedi li jobdi dik l-istess kelma tagħha meta ġiet għandu t-tieni darba. Fil-fatt kapitlu wieħed araw kif jibda. U l-kelma ta' Jahweh ġiet lil Ġona. Hum murni nwelbelt il-kbira u xandrilha li ħżunitom telet quddiemi. Iżda Ġona qam biex imur jaħrab lejn Tarsis bord minn quddiem Jahweh. Kapitlu wieħed. Araw kif jibda kapitlu 3, fil-bidu kelma b'kelma l-istess bħal-kapitlu 1, però mbagħad jinbidel. U l-kelma ta' Jahweh ġiet lil Ġona t-tieni darba. Hum murni nwelbelt il-kbira u xandri li ngħidlek jien. U issa jkompli, u Ġona qam u mar lejn Ninweh skont kelmet Jahweh. In-nota 4 affarijiet. L-ewwel nett. Hija l-kelma ta' Jahweh li ġiet lil Ġona. Hija l-kelma ta' Jahweh mulej Alla li titwaslilna darba wara oħra li nilqidna hawnhekk fil-qari u l-ippritkar tal-kelma. Xi privileġġ u moti bi grazzja lilna l-aħwa illi Alla jogħġbu jwaslilna kelmtu minn flok jinjorana.
minn flok ħallina fenduna fġuar rasna. Imma jaħżel li jkellimna, li jindirizzana. Kemm imissna nkunu grati lill-Alla illi Alla joġbu jkellimna. X-responsabilta għanna fil-li għalmenu tal-inqas nistmaw il-valur tagħha. Għal tal-inqas nistmaw bħala kelma ta' Alla li natuha l-attenzjoni li xraqilha u nobduha fedelmentu bil-ferħ. It-tieni punt. Il-kelma ta' Jahwe ġiet lil-ġona. Ġiet lil-ġona. Issa tafu l-kelma ta' Alla regolarment titwassal lilna l-koll. U kollha kemm mitu għat-talina dejjem f'mod tajjeb di kull kelma tgħod għalina l-koll dejjem. Però se jkun hemm ukoll dik il-kelma partikolari li tiġi lil kull wieħed u waħda minna personalment. Dik il-kelma li tindirizza xi dnub, xi nuqqas, xi attitudni, xi ħsieb, xi xewqa, xi mġieba li speċifikament tiegħek. U allura, fil-waqt li irridu nisema u nobdu kull kelma qed titwaslilna, irridu nqogħdu attenti li ma nimmissjawx dik il-kelma li tintbagħat lilna personalment. Lilek u lili personalment. Noqogħdu attenti mhux biss li nmissjawha immar minn hekk li jekk nindunaw biha ninjorawha jew niddisprezzawha bid-diżubbidjenza tagħna. It-tielet ħaġa hija li l-kelma ta' Jahwe li ġiet lil-ġona kienet kelma ċara u xejn komplikata, jekk qattu attenti, mur xandar. Kollox ċar, kollox sempliċi. L-aħu, meta Alla irid iwassallek kelmtu, ma joqgħodx jitkellem b'mod enigmatiku, b'ħafna tifsiriet moħbijer, tista' tifhem, tista' ma tifhimx jew titħawwet jew ma titħawwaġġ il-messaġġ tiegħu lilek. Dik il-kelma personali dejjem tkun ċara, dejjem tkun speċifika, dejjem tkun diretta biex int faċli tifhmu mill-ewwel. Ħanġibilkom eżempju. Tisma' pritka fuq it-talb, jew pritka fuq il-bżonn tal-qari tal-Iskrittura. U għalkemm forsi l-predikatur ma jsemmi xejn partikolari, l-Ispirtu tal-Alla lilek jgħidlek, pereżempju, qed taħli wisħin fil-faċendi, qed taħli wisħin fl-irqad, qed taħli wisħin fil-passatemp, qed taħli wisħin tara t-television jew il-computer, għandek bżonn tnaqqas minn dak il-ħin u żżid il-ħin ta' tal. Ċarissima tħossha, ma qalix il-predikatur imma ċarissima. Tisma' pritka fuq il-maħfra, il-bżonn tal-maħfra, u l-Ispirtu tal-Alla, dik il-kelma ġenerali jagħmlilek kelma partikolari. Intan bżon taħfer il-ħuk, il-lommok, il-missierek, għaxilek is-snin. Dik il-kelma lik, dik ma trix timmissja, dik trid tisma' sew u dik trid tobdi. Importanti l-aħu da jiġri fuq smoħra. Qegħdin tifhmu d-differenza, dik il-kelma ġenerali li tista' tifhimha daqqa ma tifhimix u dik il-kelma personali dejjem hija ċara, diretta, speċifika għalik. Ir-raba. Fiż-żewġ każijiet naqraw kif ġona qam. Ġona qam. Hija kelma anke fl-oriġinali li turi intensità ta' determinazzjoni. Mhux ġast qam hekk l-emma qam determinazzjoni. L-ewwel qam biex jaħrab lej tarxix il-bogħod mill-preżenza tal-mulej. B'disprezz lej il-kelma tal-Alla li waslitlu, imbagħad naqraw kif qam ukoll mar ninu b'rispett lej dik il-kelma tal-Alla. Jiġifieri d-diżubbidjenza tagħna. Kif ukoll l-ubbidjenza tagħna lejn il-kelma tal-Alla tinvolvi deċiżjoni konxja jew ta' ribeljoni jew ta' sottomissjoni. Niftakru għadejjem qed inti m'intix qed tobdi mhix passiv qed tieħu deċiżjoni ta' ribeljoni kontra Alla. Qed tqum dik id-determinazzjoni u tmur il-bogħod. U l-istess meta qed tobdi qed tqum determinazzjoni u tmur lejn il-mulej. Fiż-żewġ każijiet, jiġifieri, aħna ngħidu inqum. Okej, irrid inqum u mmur lejn xi direzzjoni. It-tnejn li huma għandhom il-konsegwenzi tagħhom. All right? Naħa oħra ħadbati u ħadgawdi l-konsegwenzi.
Infakkarkom kif spiċċa ġona, naħseb kollha tafu, minħabba li sema l-kelma tagħha u mobdejjiex. Sapruħu f'maltempata mill-ikbar tajdinna, hemm kelma li tajdinna mhix tas-soltu, f'żaqħuta kbira, fil-qiegħ, fl-abbiż, imkeċċi minn quddiem għajnejn Jahwe. Minħabba d-diżubbidjenza tiegħu. Dan jiġri lilna. Dan jiġri lilna, mhux litteralment. Spiritualment. Meta nisimgħu dik il-kelma tagħha personalment u nażlu b'deċiżjoni aħna personali li ma nobduwiex. Nitilfu l-paċi u nesperjenzaw tempesta ta' emozzjonijiet, twejja, nervi, u x'naf jien, nirrigressaw, naqgħu lura u ninżlu fil-qiegħ bil-mod il-mod. Nitilfu d-dawl u nispiċċaw nsibu ruħna fid-dalma. Kollox nibdew naraw ġqil biex nifmuh. Dan kollu ħafna drabi jiġri fil-moħbi, forsi dawk ta' madwarek ma jindunawx, għalmenu fil-bidu, pero il-prezz ta' diżubbidjenza irdu nħalsuh. Bħal maġona biex telafu il-ġifen kellu jħallas il-passaġġ. Hekk meta ma nobdux, aħna nħalsu wkoll prezz. Mela, rajna kif jibdew kapitlu wieħed u rajna kif jibdew wkoll kapitlu tlieta. U bejniethom hemm kapitlu 2 u din tagħmel id-differenza kollha. Għax issa jekk naraw kif beda kapitlu 2, kapitlu 2 huwa ngħidlek dik it-tidwira, dik il-konverżjoni ta' ġona li minn diżobbidjenza mbagħad għadda l-obbidjenza. Naqraw hekk ara. U talab ġona. Hekk jibda kapitlu 2. U talab ġona. U appena talab, Alla salvaħ, kellem il-ħuta u jbesqitu fuq l-art. Appena talab minn il-baħar, sapruhu fuq wiċ l-art nixfa. Appena talab mid-dalma, sapruhu fid-dawl. Batalla fiħnin, tu reġa wassallu għattini darba il-kelma tijaw, l-istess kelma. U did-darba ġona xamel, did-darba ġona obda. Nerġa ngħidilkom hekk jiġri lilna. Hekk jiġri lilna. L-istess ħaġa, jkalla talab xi ħaġa minnek, smajtu, fimtu, imma xorta għażiet li ma tobdiħx, u b'riżultat tinsab fil-qiegħ. Taf kif tħossok għax mobdejx il-Alla, jekk iddur lejn Alla fit-talb tindem min-nubek, ibqa' ċert li terġa' ssib ruħek fid-dawl fejn kont qabel. Però ftakar li Alla fi ħnintu ħajjerġa' Isemmalek dik l-istess kelma u jistenna li tobdiħ. Għax jekk ma tobdiħx, dik l-indima tiegħek ma tkun tiswa xejn. Inutli tgħidlu mulej ħfirli, inutli jekk kumbat ma tirġax lura u fejn mobdejx tid-darba tobdi. L-aħwa nixtiequkom tkunu konxi. Illi aħna hemm mhux dawk in-nistem barra, aħna li regolarment nisimgħu l-kelma tagħha, pritki, messaġġi, qari tal-kelma tagħha. Niffaċċaw diversi riski. Ok? Irridu nkunu konxi tagħha. Ir-riskju li ma nibqgħux nistmaw dik il-kelma bħala l-kelma tagħha ta' dak Alla qaddis. Nidrawha nidduha for granted bħalma ġieli tfal ma jibqgħux jistmaw il-kelma tal-ġenituri. Ġieli tintaqgħu ma' ġenituri jien għandi tfal ukoll. Tajdilhom ħaġa, tnistess ħaġa xar darbit imbagħad jiġu jgħidulek għax il-ħabiba qalt li hekk taf kemm jien li ngħidlek l-istess ħaġa 20 darba x'ġara. Tlift il-valur tal-kelma tiegħi bħala ġenitur. U aħna f'dar riskju li nisimgħu regolari l-kelma tagħha ma nibqgħux nisimgħuha ta' dak li hi. Ir-riskju li nisimgħu biex sempliċiment nitgħallmu xi ħaġa oħra li ma nafux. Tiġi hawn tajt ara ħanisma' biex nitgħallem xi ħaġa oħra li ma nafx. Minn flok nisma' b'attenzjoni biex nitgħallem x'qed jitlob Alla minni. X'irid Alla minni. Riskju ieħor li nisimgħu biss b'mod ġenerali. Fuq is-suġġetti ġenerali. U ma nisimgħux b'mod personali. Titlaq minn hawn xi ħadd isaqsi fuq x'i kienet il-pritka, forsi le tgħidlu, imma ma' dik il-pritka dak is-suġġett ma niżiltux għalik, ma applikajtux. Issa jien se nagħmel. Issa jien x'se nagħmel. Riskju ieħor li nisimgħu ħafna u nħallu ħafna d-dej. Nħallu ħafna d-dej
għax ftit li xej nżommu, għax ninsew. Ninsew, tant qed nisimgħu u tant qed inħallu għaddej. Għaliex qed ninsew, mhux qed inżommu, mhux qed nogħżu. Hemm riskju wkoll li nisimgħu imma nibqgħu nwebbsu rasna. Imweħlin mal-idejat fis-sitana. Kemm hawn minn hekk jiena ntqaħt ma' niżek u ġieli nkun jiena. Alla jgħid u tibqa'. Ġibilkom l-eżempju, jien naf li titlob iktar u inti ġo moħħok tibqa' tgħid għax jiena nitlob il-ġurnata kollha. U alla jibqa' jgħidlek għandek bżonn ħin ta' tal biex nġibilkom eżempju. Dan huwa riskju. Tibqa' stinat, rażek jibsab. Volja alla jirrepetilek mhux darba u tnejn bħal ġona. Min jaf kemm il-darba, imma le. Tibqa' fiss fejn inti taħseb l-idejat tiegħek. Riskju ieħor illi kif għadna kemm rajna. Inkunu semmija tal-kelma u mhux ammila tal-kelma, kif jgħidilna ġarbu. Ftisma, tieħu pjaċir u ma tagħmel xejn. Aħna għandna dar riskju, jiena u inti. Riskju wkoll ieħor li nisimgħu darbohar oħra ma kif għadna nibqgħu ma nobdux. L-aħwa, kemm aħna privileġġjati nixtiqhom tiġu konxi ta' din ħaġa, kemm aħna privileġġjati li l-kelma tagħna qed titwaslilna regolarment. Ripetutament bħala ġema. Primarjament bil-qari li nisimgħu u bil-pritki. Kemm immissek intu jiena inkunu grati imma wkoll li l-kelma tagħna taslilna personalment. Li Alla ħares lejna mhux biss l-ewwel jindirizzana bħala ġema, imma wkoll ħares lejna b'mod individwu jafna b'isimna u jkellimna b'mod personali. Imisna nkunu grati, għax dan juri l-imħabba paternali tagħna. Dan juri li għallu għata bil-ħaq missir li jħobbok, għax ikellem lilek fil-qagħda li tinsab fiha. Tinsaqat il-kelma illi qed tisma u ftakar illi din tiddomanda, ġifieri titlob minnek attenzjoni immedjata u obbedjenza. Nixtiqkom tersqu regolarment biex tisimgħu il-kelma. Konxi li ħad tisimgħu kelma li titlob minna attenzjoni immedjata u obbedjenza. Din hija l-attitudni tagħna. Jalla, u anzi forsi ngħid għodu attenti li ma tibqgħux iġibu l-iskużi jew l-oġġezzjonijiet biex minn għalikom tiġġustifikaw id-diżobbedjenza tagħhom l-aħwa. Aħna naħabta bl-iskużi u raġunijiet u oġġezzjonijiet tajdlu ċaħ imma dik l-imma nużawha. Forsi tajdli imma mhux faċli nisma' l-kelma tagħna li qed titwassal li nobdija. Biss minn unjorant spiritwalment jassumi li hu faċli tobdi lil Alla. Faċli imma li tisma' u tinsa. Faċli tisma' u ma tadix każ. Faċli tisma' u tibqa' stinat. Dak faċli. Min jaħseb li hu faċli tobdi lil Alla huwa żbaljat jew kif għadna njorant spiritwalment. Jew forsi tajt ukoll imma jiena dajjef wisq biex nobdi dak li Alla jitlob minni u nsib wisq fi xkil minn barra minn ġewwa. Jekk inti dajjef ftakar li Alla qawwi. Ikbar u dak fik milli dak li hu fid-dinja. Għax Alla ma tani spirtu ta' timidezza iżda spirtu ta' seta u mħabba u disċiplina fuq anfusna. Mela, suppost kollox tiflaħ permess ta' dak li qawwik. Jew qabli tgħidli u tirraġuna dak li qed jitlob minni Alla jidher impossibbli, fajnejja u anka xi darba probabbli. Li nitlob kuljum li nagħmelek impossibbli u improbabbli. Ftakar li anka il-konverżjoni ta' dak il-poplu mill-lar, okej, seta tal-mument dejret impossibbli għal ġona. Improbabbli madana kollu naqraw li eventualment seħħet. Dak li fajnejk illum intettajt u jidirlek li huwa improbabbli li seħħ u impossibbli eventualment bil-qawwa tagħna iseħħ u jista' jseħħ u għandu jseħħ. Fl-aħħar nett nistidnek tħares lejn sidek Ġesù. Dak li inti tistqal li inti d-dixxiplu tiegħu,
dak li inti tajt li trid tixfu, dak li suppostek inti mulet mill-ġdid il-karattru tiegħek qed isir jixbaħ il-karattru tiegħu. Għandna bżonn noqogħdu nsemmu l-eżempji tal-ubbidjenza ta' Ġesù. Ċertament jekk badna ma' Ġona, jekk Ġona huwa tip ta' Kristu f'ħafna affarijiet fid-diżubbidjenza tiegħu, ċertament mhuwiex tip ta' Kristu għaliex nafu xi spirtu Ġesù Kristu kellu ta' ubbidjenza. Nafu illi umilja lilu nnifsu u sar ubbidjenti sal-mewt fuq salib. Nafu li stess diversi drabi għalinna kliem bħal l-ikel tiegħi u li nagħmel ir-rieda ta' missieri ta' ta' minn bagħdni u li ntemm xogħlu. Dik ix-xewqa tiegħu ir-rieda tiegħu li jobdi l-missier. Dwaru hemm miktub ara ġejt fir-rol ta' ktieb hemm miktub dwari biex nagħmel ir-rieda tiegħek u alla. L-aħwa mistoqsija tiegħi llum hija liema hija d-direzzjoni ta' ħajtek. Sejjer lejn Tarxix jew sejjer lejn Ninwe. Jekk lejn tal-ewwel ikkunsidra l-irda eventwali tiegħek, il-problem li ħassib ruħek fihom jew liqgħed fihom. Jekk tat-tieni, jekk sejjer lejn Ninwe, ifraħ fit-tama u l-barka tiegħek. Jekk tinsab fin-nofs, jiġifieri jekk tinsab fil-qiegħ u tħoss ruħek imħedla, eċċetra, minħabba li smajt u għadek ma bdejtx, issi ma taqtax qalbek. Ara ma jkunx hawn min li qed isma' jiena qiegħed f'di sitwazzjoni f'qiegħ il-baħar, ftakar f'Ġona. Ftakar li Alla l-istess mod li ħeles il-Ġona, il-profeta diżubbidjenti u reġa' poġġieh fuq l-art nixfa, hekk kif nidem jista' jagħmel l-istess miegħek u jista' jreġġak lura għal dik il-qagħda mbierka li kont fiha qabel ma ddeċidejt li ma tomtiex. Għalhekk ninkoraġġik biex iddur lej Alla llum qabel għada. Bin diema jitolbu biex jaħfirlek id-dnub ta' diżubbidjenza tiegħek u erġisma dik il-kelma li kien wassallek, dik il-kelma li kont iddeċidejt li tiddisprezza u li dik id-darba ma bdejtx. Il-Mulej Alla mhuwiex jitlob wis minnek. Il-Mulej Alla mhuwiex qed jitlob wis minnek li tisma' u tobdi. Amen. Amen.